il-programm tal-ġimgħa l-oħra kien jitratta dwar l-interċessjoni u fil-fatt illum se nagħmlu propju dan. Brother Hayden se jitlob għalikom skont l-intenzjoni personali tagħkom il-koll li tingħaqdu magħna matul din is-sija li ġejja. Il-poplu tiegħi li fuqu jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex lil-wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina jien nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubietom u nfejqilhom lill-artom. Il-tema li għażilna l-programm tal-lejla hija Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Hekk kif ninsabu fl-ewwel ġimgħa ta' Randan imqaddes, aħna lkoll nafu kemm dawn l-40 jum għandna nħejju ruħna kif jixraq permezz tat-talb u tas-smigħ tal-kelma t'Alla, tar-riflessjoni kif ukoll tal-penitenza. Matul dan il-programm illum ser nitolbu biex inħallu lil Ġesu jagħtina l-fejqan tiegħu f'dan iż-żmien sabiex nesperjenzaw fina il-qawwa tiegħu li tibdilna u tġeddidna fuq kull livell fil-ħajja tagħna, kemm f'ruħna, kemm f'moħħna u f'qalbna, kif ukoll fl-emozzjonijiet tagħna u jekk irrida tiegħu anke f'ġisimna. Dan aħna ser nagħmluh imqanqlin minn ġraja partikolari fil-ħajja ta' Ġesu meta darba kif nieżel minn fuq il-muntanja, folo l-kbar marru warajh u resaq fuq u wieħed imġiddem, inxteħed qudiemu u qallu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Irrid kun infejjaq. Itolbu jingħatalkom, fitxu issibu, ħabtu jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, min ħabbat jiftħulu. Minu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb. Mela jekk intom nies iżina bħalkom tafu tagħtu lulidkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smewwiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. It-talb huwa dijalogu ta' mħabba li aħna jirnexxielna bil-grazzja u bil-għajnuna t'Alla nidħlu f'diskursata fi dijalogu ma' Alla l-Missier. It-talb huwa rigal ta' Alla. Huwa Alla li jsejjaħli. Huwa Alla li jimbuttani biex jiena nidħol f'dan id-dijalogu ta' mħabba miegħu. L-ewwel diffikultà li rrid nirbaħ hija li naraf illi t-talb huwa li nilqa l-istedina bil-grazzja tiegħu wkoll. Li nidħol f'dan id-dijalogu miegħu billi nippreżentalu lili nnifsi kif jien tassew. Li jiena inħoss, intiem u nħalli jinżel ġo qalbi anki fis-sentimenti tiegħi din l-imħabba ta' Alla. It-talb huwa meta jiena jirnexxieli bil-grazzja tiegħu nhom fil-preżenzja tiegħu li huwa jkun tani. Bħala bniedem, jiena jkolli dejjem il-kondizzjonijiet li jaffettwaw il-ħajja tiegħi tat-talb tiegħi, il-burdati jew il-ħeġġa, in-nixfa jew id-dwejjaq, ir-rabja jew l-inkwiet. Ħalli xortik fidejn il-mulej u jgħinek u jwiżnek.
u qatt ma jħall il-ġust jitfixkel. Fil-preżenza tiegħu il-ferħ kif ukoll id-dmugħ ukoll huwa talb. Għaliex it-talb huwa r-realtà tal-ħajja tiegħi. Id-dialogu bejni u dan Alla tiegħi li jmexxi ħajti. U li jitħallas mid-dem jiftakar fihom, ma jinsiex l-ajjat tal-imsejken. Ngħidulkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħenhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missierkom li hu fis-smawiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Kif ġejtilkom hawnhekk matul din is-sija li ħanagħmlu flimkien ħanagħtu glorja l-Alla mhux biss billi jekk iċċemplu ħalli nkunu nistgħu nitolbu flimkien u tassew nfarġu l-xulxin bil-faraġġ li Alla tagħna kif jgħidilna San Pawl. Imma anke wkoll biex nagħtu glorja l-Mulej Alla tagħna u naqsmu bejnietna l-mod kif il-Mulej tifarraġna. Allura ħeġġukom mhux biss hekk nitolbu għal xulxin, però anke naqsmu għal xulxin il-mod kif Ġesu qed jagħtina l-faraġġ tiegħu fil-ħajja tagħna. Għax bħala nsara aħna nies li rridu nagħtu xhieda tal-emejja l-kbar li Alla qed jagħmel fina, għaliex aħna poplu ferriħi, il-ferħ tagħna joħroġ mill-preżenza ta' Alla fostna. U għalhekk hija ħaġa sabiħa li aħna nferħu xulxin anke bil naqsmu l-mod kif Ġesu qiegħed jaħdem f'ħajjitna. U mhux biss, u mbagħad anke nitolbu għal xulxin għall bżonnijiet tagħna. Il-linji ta' telefon huma miftuħin min jixtieq jingħaqad magħna jista' jagħmel dan fuq 21 45 3106 jew jekk tixtiequ tibagħtu SMS tista' tagħmlu dan fuq 79 79 1023. Hello. Nsemmilkom. Nsemmulek. Edoner. Iva. Biex nitlob il-Fader jekk jogħġbok jitlob biex il-Mulej jekk jogħġbu jibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħu fuq jagħtina l-paċi. Amen, ħanitolbu f'dal-ħin, Sinjura. Nitolbuk Mulej sabiex inti jogħġbok tħares lejn din oħtna bil-ħarsa tal-imħabba tiegħek Mulej anke f'dan iż-żmien ta' randan li aħna bdejna. Nitolbuk Mulej inti wettna li tagħtina l-paċi tiegħek, però tinna li l-paċi tiegħek ma tijinniex kif tagħtina d-dinja.
Il-paċi tiegħek mulej toħroġ f'ħajjitna frott tal-aqda tagħna miegħek u miegħek fis-salib mulej Ġesu. Għalhekk nitolbuk sabiex tagħti l dinoħtna anka eklenti pożittiva fuq il-ħajja li tara faktar isbuħija tal-ħajja, ħalli l-paċi li inti tagħtiha tibqa' hemmhekk mulej Ġesu f'dawn il-mumenti. Birika mulej bil-grazzja tal-Ispirtu tiegħek li jġib fiha il-paċi tiegħek u ngħidu li grazzi mulej għal dak kollu li inti tagħmel fil-ħajja tagħha. Il-mulej birkek, Senjura. Nirringrazzjak ħafna. Faċi miegħek. Miegħek ukoll. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart